Id-delitt Polina Marija Dembska li seħħ fit-2 ta' Jannar seħħ għal-ħabta tal-5:15 filgħodu. Dan il-każ jirriżulta li ma kienx premeditat u ma kienx hemm konnessjoni bejn l-allegat suspettat u l-vittma. Dan tħabbar waqt crime conference indirizzata minn kelliemu uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija qabel Ebner Aquilina tressaq il-qorti. Kelliema l-Pulizija spjega kif l-erba' suspettat ħareġ mill-isptar Monte Carmeli u minnu fih komplew l-interrogazzjonijiet. Il-Pulizija fakret kif id-delitti li saru fl-aħħar 5 snin kollha ġew solvuti mill-Pulizija. Id-Deputat Kummissarju Ramon Merġi Qasqar kif wara l-att kriminali bħal dan, il-Pulizija rat li tkun ta' spalla l-komunità ta' Sliema u bekk titnaqqas il-biża'. Spjega kif il-Pulizija qed ikunu qrib fejn ġara r-rejat u qed iħabbtu bib biex jitkellmu man-nies li joqogħdu fl-inħawi. Waqt rondi l-uffiċjali qed jassiguraw lill-pubbliku li pajjiżna għadu post sigur. Huwa talab ukoll il-pubbliku biex kull min jaffaċċja fastidju jagħmel rapport u jersaq l quddiem. Hawnhekk innota kif anke persuni li jaraw ċertu fastidju jew xi ħaġa li tiġbed l-attenzjoni għandhom jitkellmu mal-Korp tal-Pulizija.